Bernard Grek ma jafx jispjega minn fejn ġab 60,000 euro f'daqqa biex iħallas dak li jevada l-snin twal f'income tax u VAT. U kien inqabad jevad it-taxxa eżatt kif kien se jsir kamp fl-2020 u mara ħallas 60,000 euro f'daqqa. Grek kien qal li l-flus ġabhom f'daqqa għax ta jomlu ibnu u One News reġa' staqsih dwar dan biex jispjega ruħu aħjar iżda mill-ewwel reġa' der skomdu ħafna. Insellimlek, Dr. Grek. Kif ġibt 60,000 euro biex tkun tista' tħallas it-taxxa dovuta minnek? Attent il-karozza, ta' Iffaċċat b'aktar mistoqsijiet dwar tali flejjes ta' jomlux negozjant, Bernard Grek spiċċa ma ċaħanx kategorikament, dan anke jekk staqsejnieh tal-aħħar jiċħaġ imma minflok għażel li jaħrab. Dibt meta li ta' jomlok it-tifel imma l-flus. ux tikdeb ma tarax. U tilċħat li forsi ta' jomlok xi negozjant ġifieri it-tifel tajt li ta' jomlok. Minnkom, xed tivvintaw. Tiċħat? Tivvintaw. Tiċħat? Skużi, il-bieba tivvintaw. Ma tiċħatx. Bernard Grek anke qabel ħada mal-ġurnalista tagħna dwar il-fatt minn fejn kien ġab dan l-ammont ta' flus f'daqqa biex iħallas dak li suppost kien ilu dovut snin twal f'konferenza tal-aħbarijiet u der skomdu ħafna fuq l-evożjoni tat-taxxa tiegħu. Tistaqsik propju mistoqsija sempliċi ħafna minn fejn ġibthom il-flus. Tibqa' titkellem waqt li qed nitkellem jiena hija nuqqas ta' edukazzjoni u rispett